Ma' 7,000 metru kwadru tard li kienet ġnieni ta' batterija militari f'Tinje se tinbidel fi pjazzetta aċċessibbli għal pubbliku. Dan wara li permess għall-iżvilupp tal-aħħar fażi tal-proġett li qed isir f'Tinje Point ġie approvat mill-Awtorità għall-Ippjanar. Dan l-iżvilupp jifforma parti minn proġett ta' 275 miljun euro f'taslima. Il-perit ta' dan il-proġett Ivan Piccinino fih dan il-midi qal li din l-istruttura kienet mibnija fl-aħħar tas-seklu 19 u stabet waqt li kienu qed isiru l-iskavi ta' parti oħra mill-proġett tal-iżvilupp ta' Tinje Point. B'hekk kienu saru xi studji biex din l-istruttura tkun tista' tiġi inkorporata mal-kumplament tal-proġett. Il-perit żied jgħid ukoll li l-proġett tal-Garden Plaza kien maqsum f'erba'. L-ewwel fażi kienet it-tibdil fil-pjanti tal-proġett ta' Tinje. U tieni fażi kienet waħda strutturali li tiżgura s-sigurtà tal-mina li tgħaddi minn taħt din il-batterija. Tielet fażi mbagħad kienet dik propju ta' restawr fejn it-tim ta' esperti tagħna ħa l-approach ta' konservazzjoni li tfisser tibdil mill-inqas imma fejn bżonn. U għalhekk il-proġett sin jikkonsisti f'tindif tal-ġebel, repointing, tindif tal-istrutturi tal-konkos u bnejna wkoll it-turġin u r-ranep illi kienu nkissru matul iż-żminijiet. Ġew iddiżinjati wkoll l-aperturi u r-railings fuq id-diżinn oriġinali. Il-Garden Battery Plaza ħajkun qed jipprovdi spazju miftuħ għan-nies. Dan ħajkun qed jinvolvi modijiet aċċessibbli għal pubbliku, terrazzini attrajenti tal-ġebel u spazju ieħor li ħajkollu attrazzjoni bl-ilma u ħafna pjanti indiġeni mħawlin. Biex wieħed jitla minn din il-plaza għal pjazza Tinje ħajsir il-lift panoramiku li ħajkun qed jaqgħad iż-żewġ pjazzett. Barra minn hekk il-Garden Plaza se jkun qed jaqgħad il-pjazza eżistenti ta' Tinje Point u triq ċensu xerri mal-kosta ta' Kwisisana. Il-perit Piccinino sostna wkoll li l-aħħar fażi ta' dan il-proġett huwa wieħed ta' ħafna importanza għal żewġ raġunijiet partikolari. L-aħħar fażi li qegħdin fiha bħalissa hija ovvjament l-użu aħħari ta' dawn l-istrutturi għax importanti l-istrutturi bħal dawn jingħataw użu għax inkella jerġgħu jiddeterjoraw, kif ukoll il-landscaping tal-erja madwar il-battery li se tkun parti paviment u parti green landscaping biex titgawda mill-pubbliku ta' Taslima u l-pubbliku ġenerali. Is-sena l-oħra r-restawr impeccabli tal-midi fuq din il-batterija ġie rikonoxxut fil-premjiet tal-wirt arkitettoniku li jittella mill-fondazzjoni din l-Art Ħelwa.